mija jandi lil Maria Luana minn Milk Me, kif inti? Alright, tajjena. Grazzi li għeda maħna. Grazzi li l-kum. Dal-wad għan nizmaw l-fuċi sabiħa tijak. Prontom, tifformaw band, jinsemmejtek Milk Me. Naf li għedin band, l-lum għeda wahdek pala solista. Nimisjom ta? Ek, xitajt li fuq il-band? Il-band għedin erba, għedin jina l-kantanta id-drummer li għala Rusti Ajjan. Miles li huwa nejdulu il-master ta' kollox, jagħmel kollox. Igwidakom naqra. Kun hemm ħafna affarijiet f'idejh. Jan jagħmel il-PR ukoll u għandna lil Francesco għall-membru l-ġdid huwa l-bassist. Sewwa tagħmlu wkoll fuq concept album. X'inhu eżatt il-concept album? Issa, differenza bejn concept album u album normali huwa li concept album jisek qed tisma' storja. Mintix ġas qed tisma' għax wow, toġobni ħafna. Fatteħ il-mużika tagħkom hija fuq dak l-istil. Eżatt, hija storja li ġrat inna vera, personali, ġifri ġrat li personali, ovvjament involvet il-band ruħa persina l-band hija ħajti. Allora bil-fors kellha tidħol b'xi mod. U eħe, u ddeċidejna li biex noħorġu dan il-konsept nużaw l-istorja vera tagħna. U naħseb ifimni ħan nitkellem jiena u smajna wkoll jiġifieri, naħseb fl-opinjoni tiegħi se jkun suċċess. Le, diġà, qed nisma' ħafna affarijiet bih u kemm mhux importanti wkoll li meta tkanta l-istorja tiegħek, fatt nisma' ħafna artisti kbar ukoll li jagħmluha di, kemm iktar tkanta mill-qalb. Jiena nemmen ħafna f'jadik, ħanejlek jiena mhux ħanejt niddi nkanta l-covers, però meta nkanta xi ħaġa li ktibta jiena. Nemmen ħafna iktar fija, anka l-performanzijiet toħroġ ħafna iktar. U dan il-konsept album partikolari naħseb iktar sejjejni, għalija kien terapija wkoll, għax għaddejt minn esperjenza li għalija dan kien terapija għalhekk minni, ġifieri anka li għandna ħafna. U għall-qalbi ħafna, ġifieri. Qed naħdmu barra minn Malta wkoll, nippromovuh barra minn Malta. U s-sa kanna kommenti tajbin, ħanejze. Tajjeb, jinnna fil l-qoddim għandkom triq illi ħatħarsu li għal-qoddim bħala band u naf illi għandkom ħafna affarijiet biħġejjin ukoll. Ħana nawguralkom, jalla mandux ma nerġgħu nintaqgħu. Ma tantx naqtgħu qalbna aħna. Dak u sabiħek nħobb nismajn pożittività u ħadd mandu jaqta' qalbu fil-ħajja tagħmlux tagħmlu. Mela, għalik ħalli tissetti ħan nisimgħu wkoll isem mhux hekk. Emerald hija song li ħadd insab fl-album Emerald ukoll. Prosit, grazzi ħafna Maria Luana, sakemm tu posta Maria Luana jiena ngħidilkom il-ġimgħa d-dieħla għandna aktar sibtek b'aktar kantanti mill-Malta Eurovision ta' din is-sena. Iva, ħan niltaqgħu m'aktar u aktar kantanti, aktar kurzitajiet, ħan nisimgħu wkoll kif smajna llum il-siltiet mill-kanzunetti tagħhom hawnhekk live a kapella fuq sibtek. Insomma, għalhekk kunu magħna bħal dejjem fuq sibtek is-sibtlof sinar fuq TVM. Grazzi kbira tal-li sibtek, niltaqgħu magħkom il-ġimgħa d-dieħla u l-weekend it-tajjeb ħafkom ħafna. Ciao, f'idej Maria Luana u Milk Me.
'Twas the way you moved, the way you flirted. You caught me off my guard and I took off your shirt. You could see all your dreams come true when someone shows you the best.